Il-Prim Ministru Robert Abela żar il-kumpanija The Convenience Shop f'Għall-Qormi fejn tnediet il-Fondazzjoni Sandra Kalleja. Din il-fondazzjoni mmexxija mill-President Emeritu Mary Louise Colejro Preca flimkien ma' boards ta' amministraturi għandha lan li tappoġġja inizjattivi fl-edukazzjoni, il-kura tas-saħħa, is-sostenibilità ambjentali u l-iżvilupp tal-komunità. Dr. Abela faħħar l-inizjattiva u sostna li tirrifletti il-valuri ta' solidarjetà u responsabilità soċjali korporattiva waqt li assigura l-appoġġ tal-Gvern. Il-Viċi President tal-Fondazzjoni, Andrew Attard, spjega dwar l-an tal-Fondazzjoni. L-an tal-Foundation huwa illi flimkien ma' NGOs oħrajn, mhux NGOs biss, anka komunitajiet, nies sorijiet, nies fejn nistgħu aħna nkunu kif qed nispjegaw b'mod tanġibbli ngħinuhom li jkollhom xi kmamar, xi ġonna, fejn aħna b'mod kollettiv flimkien mal-ħaddiema tagħna nkunu preżenti biex inkunu nistgħu nagħmlu dik id-differenza fis-soċjetà fejn hemm bżonn. Matul iż-żjara, il-Prim Ministru iltaqa' tmexxija u l-ħaddiema tal-kumpanija fejn ġie spjegat l-investiment biex tittejjeb l-effiċjenza u l-esperjenza tal-klijent. Il-kumpanija The Convenience Shop bħalissa topera aktar minn 100 ħanut f'aktar minn 50 lokalità madwar Malta u Għawdex.